Affaċċjata minn żieda konsiderevoli fil-każi pożittivi ta' COVID-19, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci ma kellix għażla oħra li flissejjaħ għal laqgħa urġenti mal-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru tas-Saħħa Chris Fehn. Dan sabiex minnu fih jittieħdu azzjonijiet konkreti sabiex jitnaqqas it-tixrid ta' dan il-virus, hekk kif inqas minn xahar pajjiżna ra żieda ta' aktar minn 700 każ ġdid pożittiv. Wara din il-laqgħa li saret il-ħadd wara nofsinhar ġie konkluż illi t-tnejn se jitħabbru aktar miżuri sabiex titnaqqas l-imxija tal-coronavirus u s-sitwazzjoni tkun taħt kontroll. F'post fuq il-medja soċjali, Robert Abela assigura lill-pubbliku li se jkun hemm bilanċ li se jipproteġi s-saħħa tal-poplu Malti kollu. Intant b'reazzjoni għad-diskors ta' Abela tal-ħadd filgħodu, l-Assoċjazzjoni Maltija tat-Tobba tas-Saħħa Pubblika qalet li pajjiżna mill-aqwa fl-Ewropa spiċċa l-agħar fl-Ewropa. Fi sqarrija l-Assoċjazzjoni qalet li l-ġimgħa li għaddiet Malta rreġistrat l-ogħla rata ta' każijiet ġodda per capita fl-Unjoni Ewropea kollha. Mhux dan biss, imma pajjiżna jinsab ukoll mal-aqwa 10 fid-dinja f'dan ir-rigward. L-MAPHM tisħaq li minħabba żieda allarmanti fil-każi pożittivi fil-ġimgħat li ġejjin se naraw iktar nies rikoverati l-isptar, nies morda b'mod kritiku u sfortunatament imma inevitabilment aktar imwiet. Dan kollu grazzi għall-esperiment fallut ta' stimulazzjoni tal-ekonomija mit-turisti, miżuri illi marru kontra l-pariri kollha tal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika. L-isqarrija tkompli tgħid li pajjiżna għandu jerġa' jiddikjara stat ta' emerġenza filwaqt li għandhom jalqu l-bars, il-klabs u jitwaqfu l-parties u jiġu nfurzati id-distanza soċjali u l-użu ta' maskra protettiva kif ukoll li jsir it-testjar għal persuni kollha li jkunu deħlin f'pajjiżna. Fis-sqarrija separata l-Assoċjazzjoni Medika Maltija qalet li bl-aġir tiegħu jidher li l-Prim Ministru iktar interessah mill-barranin milli mis-saħħa tal-Maltin.